il budget tas sena diħla la sejżit l-allokazzjoni fis settur tal-kultura bo 20 miljon euro me tam qabbel ma din s-sena, bo mon totali ta' 104 miljon euro. Dan ins għalm ministru għal-Kultura Owen Bonnici f'konferenza tal-ahbarijiet bit-tema malta ġusta. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Bonnici tenna li fl-aħħar 10 snin pajjiżna esperjenza żida bla preċedenti ta' karrieri fis-setturi kulturali u kreattivi, fejn l-ammont ta' persuni li jaħdmu fis-setturi kreattivi aktar mill-irdupjaw. Hawnhekk semma kif ċifri tal-NSO juru li waqt li 10 snin l-ħaddiema f'dan is-settur kienu taftit aktar minn 3,000, dan żdi tal kważi 7,000 u 20 ħaddiem ta' din is-sena. Dan jawgura biex din l-ekosistema ta' e, kultura, ta' kreativita li bnejna flim kien inkomplu immexxu għal uddim. Urdu n'komplu immexxu għal kem għal ta' sens ekonomiku li konna e, karriri f'dan il-settur, kem għal aħna nemnu il l-espressjoni artisti karridu ikkultivawa u għanka għal lix aħna rridu insaħħu l-dentita ta' bħala Malti. Il-Ministru Bonnici għall li sena diħla seti s tal-ħidma favuri s-soċietajiet muzikali u għadzit uħrajn tal-festa. Għaw wara li ġew ġew salvati s-soċieta muzikali Stella Maris u s-soċieta muzikali Depol issa ġew allokati 6 miljonu nof sewru oħra biex jintużaw zawa xiri ta' izjiet propietajiet l-umma mikrijin l-soċietajiet mużikali u li jinsabu friskju li jintilfu minħabba situazzjoni legali tal-kirjiet ta' l-1995 għanna konvenju pendenti maħam soħra u għedin ftaħdidiet ma' erba oħra parti dawn il-ħamsa. U bil dan l-investiment sen kun nistawin insalva u dawn il-soċietajiet li tantum importanti. Fost oħrajn il-Ministru responsabli għal Wilt Kulturali semma l-investiment ta' 3 miljonu nof sewro, arrestaw ta' swar u postijiet patrimonjali oħrajn. Għalli għaddejjin laħart ħejiet għallu tal bijan nelef pajizna li sejsir is-sena f diversi siti madwar il-pajiz. F'din il-konferenza tal aħbarijiet il-Ministru refer l postijiet fejn għaddejjin xolijiet importanti fuqom, fostom il-Palazz tal-President fil-Belt u fuq l-Spazju Internazjonali ta' Arti Kontemporanja fil-Furjana, il-Mikas.